L-imxija tal-coronavirus madwar id-dinja mhux biss qed tolqot fil-laħam il-ħaj eluf ta' pazjenti madwar id-dinja iżda wkoll bosta ekonomiji miftuħin bħal dik ta' pajjiżna. Mistoqsi minn One News x'miżuri sejħu l-Gvern biex jilqa' l-impatt ekonomiku li ġabet magħha din l-influwenza, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li l-Gvern se implementa bosta miżuri sabiex jgħin u jagħti kuraġġ lin-negozji Maltin. Għalli bis-saħħa ta' diskussjonijiet li saru fl-aħħar jiem, il-banek nidew skemi biex jgħinu b'mod immedjat lin-negozji f'pajjiżna biex jibqgħu għaddejjin. Jum għal-banek ġa tkellimt magħhom mod personali wkoll li jirrappreżentaw u fil-fatt diġà ħarġu lower scheme fosthom funds fosthom ukoll li jkun hemm moratorium fuq ċertu payments, fuq ċertu loans li għandhom dak huwa miżuri li anke bħala gvern issa nħabbru l-miżuri min-naħa tagħna li għandhom xaqsmu direttament mal-likwidità. Il-Ministru Xkembri żied jgħid li l-Gvern se jindirizza wkoll problemi relatati ma' nuqqas fid-domanda għax-xogħol anke permezz tal-Malta Enterprise. Miżuri ta' medium term, ġifieri skemi li ħankun qed inħabbru tramite Malta Enterprise fejn fost oħrajn jindirizzaw eżempju issues relatati ma' ħaddiema, issues relatati ma' nuqqas ta' domanda minħabba eżempju supply chain li ġej minn barra. Il-Ministru għall-Ekonomija qal li għandna nieħdu din l-okkażjoni u ndawruha f'opportunità. Fej forsi qabel kellna pressure kbira ta' xogħol ta' domanda kbira u forsi ċertu taħriġ ma kienx seta' jsir, nieħdu l-opportunità sabiex minħabba nuqqas ta' domanda, ħabba problema internazzjonali bħalma nafu, isir dak it-taħriġ ħalli noħorġu minn din bħaddiema li huma iktar imħarġa u iktar kompetittivi. Mistoqsi dwar l-impatt li din l-influenza ħallit ukoll fuq il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta, il-Ministru Xkembri qal li fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri appella l-Unjoni Ewropea biex tniedi pakkett finanzjarju b'saħħtu biex tgħin l-industrija tal-avjazzjoni u fl-istess waqt tippermetti għajnuna mill-Istat lill-kumpaniji bħalma l-Air Malta f'dawn iċ-ċirkostanzi diffiċli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.